Il-Prim Ministru Robert Abela qal li f'deċiżjoni ta' 200 paġna it-Tribunal Internazzjonali tal-Kummerċ l-ICC ikkonferma li kull ċenteżmu li l-Istat Malti ħallas ħadu lura f'servizz ta' kwalità. Qal li l-ICC jiċċertifika li dak li qalet l-Oppożizzjoni, jiġifieri li Stewart ħarbu b'400 miljun euro, hija gidba ċara daqs il-kristall. Sfida lil kap tal-Oppożizzjoni biex isib iswed fuq l-abjad x'imkien mis-sentenza tat-Tribunal jew mis-sentenzi tal-Qrati Maltin jew fir-rapporti tal-Awditur Ġenerali fejn jingħad li l-poplu Malti ħallas ta' xi ħaġa li ma ħax servizz lura għaliha. Żied l-arbitraġġ ċaħad ukoll it-talba ta' Stewart għal kumpens ta' 156 miljun u bekk l-argument tal-Oppożizzjoni li l-Gvern espona lill-poplu għal telf ta' 100 miljun. Spjega li l-Istat ħallas biss għas-servizzi provduti fl-isptarijiet ta' Għawdex u Karen Grek u mhux biex jitranġaw. Qal li meta l-Gvern ħa lura l-isptarijiet ir-riżulta li l-ispiża għas-servizzi kienet ftit ogħla minn dik imħallsa lil Stewart u dan juri li l-pajjiż ħa valur ġust għal flus imħallsa. Irrikonoxxa li l-kawża mresqa mill-eks kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija waslet biex il-kuntratti jiġu annullati u bekk evitata t-talba ta' Stewart għal 156 miljun euro. Madankollu spjega li darba l-kuntratti tħassru, il-Gvern ma setax ifittex lil Stewart għal nuqqas tagħhom li jirranġaw l-isptarijiet. Akkuża lill-Oppożizzjoni li ma ċċettax l-offerta li tintervjeni quddiem l-arbitraġġ kif qal għamlet il-Fondazzjoni Defni Caruana Galizja u staqsa kif dak li tgħid Malta ma marritx tgħidu quddiem l-arbitraġġ. Dak li għandkom x'tgħidu llum għax ma mortux wettuh quddiem it-tribunal. Għax kontu tafu li quddiem tribunal ma mur minn 3 arbitri ta' reputazzjoni internazzjonali. Mhux se tmur tbella l-onħrafa 400 miljun euro jibelgħuha. Dak li kontu tafu intom bil-bord it-tella kemm trid. Imma meta tribunal kien jgħidlek ġib li l-provi bl-iswed fuq l-abjad fejn huma tal-400 miljun li intom qed tgħidu l-Stewart ħarbu bihom. Tafu li kontu taqgħu żorba. U dik hija l-verità. Bekk ma tħaltux intom ħalli mbagħad toqgħodu tispinjaw kemm tifilħu. Sejjaħ bħala gid boħra tal-Oppożizzjoni li l-Gvern ma tellax provi quddiem it-Tribunal għalli fis-sentenza ingħad ċar li t-Tribunal kien jasal għall-istess konklużjoni. Irrimarka li l-Gvern irkupra taxxi kollha li kienu jammontaw għal 41 miljun euro VAT. Stqar is-sodisfazzjon li f'kuntest diffiċli quddiem l-ICC l-Gvern kiseb riżultat b'saħħtu u ċaħat l-akkużi tal-Oppożizzjoni li l-Gvern ħareġ tellif. Tenna li għall-kuntrarju tal-gidba tal-Oppożizzjoni mill-analiżi dettaljata tal-kontijiet li għamel f'it-Tribunal il-poplu Malti ma ħallasx ċenteżmu aktar minn dak li rċieva.